Tul dawn l-aħħar snin b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Santa Lucia, iċ-China Summer Film Festival stabbilixxa ruħu fil-kalendarju ta' attivitajiet ta' Ċentru Kulturali Ċiniża għax-xahar ta' Awwissu. U għal-għan tal-festival li joffri lill-udjenzi Maltin produzzjonijiet ta' films Ċiniżi b'temi differenti. One News kellem mas-Sindku ta' Santa Lucia, Frederiku Tajjar. Fil-ġnien Ċiniż hemm iċ-Chinese Film Festival. Dan huwa xi ħaġa li qed issir kull sena, issa saret attività ta' kull sena fil-ġnien Ċiniż b'kollaborazzjoni mal-Chinese Culture Center. Nirringrazzjawhom ta' dan li kull sena nuru 3 films ta' interess li jkunu b'subtitles Ingliżi u biss films moderni u films bistejjer ta' interess għal kulħadd. Il-film Ocean Haven huwa bbażat fuq l-esperjenzi personali ta' direttriċi infissa bħala volontiera ma' qdiet tfal bi problemi speċjali. Il-film Storm Warriors fi ħadd effetti viżwali u bbażat fuq sensiela komika dwar l-arti marzjali. Min-naħa l-oħra drama romantika Snowfall in Taipei hija monija b'aspetti ta' fotografija kolorita. Dawn il-films huma rebbieħa ta' diversi unuri f'kategoriji differenti ta' ċinematografika. Sadantan Santa Lucia tkompli tiċċelebra is-sens ta' komunità waqt lejla sajfija fit-18 ta' Awwissu li se toffri urja sħiħa ta' talent lokali.